Nsellmulkom u nilqgħukom għal programm ieħor mis-sensiela qrajt dan l-aħħar. Magħna llum għandna lil Ryan Scicluna li huwa Outreach Librarian fl-Università ta' Malta u li ħoloq il-Graphic Novel Library Malta, NGO bit-tir illi toħloq librerija akbar ta' dan it-tip ta' kodba graphic novels, comics u kodba relatati mal-kultura popolari. B'kollaborazzjoni mal-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb u Wicked Comics, għat-tieni darba huma organizzaw il-Free Comic Book Day fejn kodba ta' dan il-ġeneru tqasmu lit-tfal ta' kull età b'xejn. Fil-Librerija tal-Furjana kull nhar ta' sibt qed jiġi wkoll organizzat reading club għal kodba ta' dan il-ġeneru. Allura Ryan, tgħidilna daqsxejn x'qrajt dan l-aħħar? Jiena dan l-aħħar qrajt reading comics How Graphic Novels Work and What They Mean ta' Douglas Wolk. Biex ngħidlek ġa qrajtu dak tip kontili daħar fil 2007 imma arġajt mort għalih bħala riċerka għal dawn il-courses li qed nagħmlu. Bħala ktieb huwa tajjeb ħafna fil-fatt hawn għandi l-kopja tal-librerija tidherna użata mhux ħażin. Biex nuża bħala riċerka l-courses li qed nagħmlu tal-CPL tal-Public Library Furjana. Bħala ktieb maqsum fi tnejn, għandek l-ewwel parti jitkellem fuq il-history tal-comics, kif evolvew, kif żviluppaw, different genres li hemm tagħhom. U t-tieni parti hija reviews ta' comics li huma meqjusa bħala essenzjali, huma klassiċi, huma literature works basically. Jiena personalment qrajt nofs tal-comics li semmi, allura bħala ktieb bħala reading list jtik ħafna fejn tiftaħ inti. Il-comics huwa ġanr vast ħafna, ħafna min-nies li jaraw comics jgħidulek is-superhero comics. Imma fil-fatt mhumiex dawk biss, għandek ħafna tipi differenti, għandek biografiji ta' nies partikolari. U bħala medium huwa tajjeb ħafna biex tajt stejjer differenti. Ħafna mill-lajturi li semmi hawnhekk Douglas Wolk jgħidu messaġġi personali, għandek eżempju kodba bħal Maus fejn isemmi l-Holocaust u juża l-comic bħala mod fejn inti qed tgħid storja dark imma jiftaħilek għal audiences oħrajn biex inti kemm jista' jkun il-messaġġ jaxal għal ħafna nies. Ħaġa oħra li għamilna aħna bħal NGO dal-aħħar il-lonċjajna crowdfunding campaign biex nixtru iktar comics għall-librerija pubblika. Bażikament qed niġbru donations fuq il-website zar.com.mt, zar.com.mt. Nixtiequ aħna nuru anke lit-tfal li hemm ħafna iktar beyond li superhero ġanr. Allura għandna comics sempliċi imma anke classics, literature classics in comic book format biex inti dak li jkun student li ma jħobx jaqra eżempju qed ittieħ xi ħaġa oħra biex inti tiftaħlu iktar xi ħaġa li hu jista' jirrelata magħha. Min iħobb l-istampi, min iħobb jaqra, il-comics jaqadlek it-tnejn. U l-comics jaħallik ħafna l-interpretazzjoni tiegħek. Fejn inti qed ipenġilek stampa mbagħad imorlok għal stampa oħra, xi drift in between, it's up to your imagination. Bħala ktieb isibu ħafna tajjeb anke studenti li qed jagħmlu masters, masters partikolari l-università jiffoka fuq il-comics. U kif għedlek, il-comics mhux ġust superheroes u manka they're considered a literature, a world of literature now. Grazzi ħafna tal-li ġejt u ġiet miegħek dan il-ktieb, aħna nirringrazzjaw lilkom tal-segwejtuna u fakrukom biex tagħmlu like fuq il-Facebook page tagħna National Book Council Malta u tiktbulna fuq il-wall jew tibatulna messaġġ dwar x'qegħdin taqraw intom dan l-aħħar. Fl-aħħar ta' din iskeda nistiednu li xaħat minnkom biex jiġiegħu u jiġi jaqsam magħna dan il-ktieb. Grazzi ħafna, aħna narawkom il-ġimgħa d-dieħla fl-istess ħin. Sadattant taqraw mqarnitfa' kuljum.